Il-ħamis filgħodu waqt li kienet qed tiġi diskussa s-sitwazzjoni tal-coronavirus f'pajjiżna, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-qasam tas-saħħa se jara żieda ta' 60 infermier biex jgħinu fil-kontroll tal-imxija. Dawn il-ġranet ħriġna sejħa u issa ħankunu qegħdin nagħmlu għadi biex nimpjegaw mad-Dipartiment tas-Saħħa 60 nurse ġdida biex tkompli tagħti servizz lill-pazjenti tagħna. 60 nurse li ħankunu qegħdin nimpjegaw fil-ġranet li ġejjin, il-da jfisser li ħankomplu nżidu l-isforzi tagħna biex inkunu nistgħu nilqgħu mhux biss għall-pazjenti li huma morda, immanka biex inkomplu nagħmlu contact tracing u biex inkomplu nagħtu t-tilqim bil-għexieren ta' eluf fil-ġimgħa il-pazjenti tagħna. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll żvilupp ieħor importanti brabta mal-proċess tat-tilqim f'pajjiżna. Għandna 80 tabib tal-komunità, 80 tabib privat, illi dawn jaħdmu fil-privat, illi qablu magħna, illi wieġbu s-sejħa tagħna biex meta fi ftit ġimgħat oħra niftħu s-sejħa biex it-tilqim intuħ lill-poplu ġenerali, dawn it-tobba 80 tobba ħajkunu qegħdin magħna biex jagħtu t-tilqim il-pazjenti tagħhom. Il-Ministru għas-Saħħa spjega kif il-ħamis filgħodu fetaħ ċentru kbir tat-tilqim fl-Emkast filwaqt li fil-jiem li ġejjin se jiftaħ ċentru ieħor kbir fit-Teatru Awrora fir-Raba ta' Għawdex. Hawnhekk huwa semma kif il-proċess ta' tilqim f'pajjiżna mexa xahar aktar milli previst u l-popolazzjoni Maltija mistennija tilħaq immunità għolja l-virus fl-aħħar ta' Awwissu. Intant waqt id-diskussjoni fil-Parlament għamlet intervent il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana fejn qalet li d-deċiżjoni tal-għeluq tal-iskejjel hija waħda jibsa ħafna, iżda tenniet l-impenn tal-Gvern sabiex l-istudenti jibqgħu jingħataw edukazzjoni mill-aqwa u favur l-iżvilupp tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għar-Riċerka, Innovazzjoni u l-Koordinazzjoni tal-Istrateġija wara l-COVID-19 Owen Bonnici sostna kif bħala Gvern qed nagħtu l-enerġija kollha tagħna biex hekk kif meta din il-pandemija tgħaddi pajjiżna jkompli miex il-qudiem u jsir saħansitra aħjar minn dak li kien qabel faqqet il-pandemija.